Fil-jum ta' tnejn il-Prim Ministru Robert Abela żar il-Libja u ltaqa' mal-Prim Ministru l-ġdid Libjan Abdul Hamid Dbeibeh biex b'hekk Dr. Abela kien l-ewwel Prim Ministru Ewropew li flimkien mad-delegazzjoni Maltija għamel din iż-żjara u stieden lill-Gvern ta' Għaqda Nazzjonali għal żjara f'pajjiżna. Dan wara li fi frar li għadda Dbeibeh ġie elett bħala Prim Ministru Libjan biex imexxi gvern transitorju qabel l-elezzjoni ġenerali li ser issir f'Diċembru li ġej. Waqt konferenza tal-aħbarijiet konġunta bejn il-Prim Ministru Malti u dak Libjan, il-Prim Ministru Malti saħaq fuq l-importanza tal-ħbiberija li hemm bejn iż-żewġ pajjiżi li waslet għal kooperazzjoni fl-oqsma tal-kummerċ, l-ekonomija u l-immigrazzjoni. Punt ewlieni għalija li ħareġ mill-laqgħat tal-lum kien illi l-Libja m'għandniex inħarsu lejha biss madwar is-suġġett tal-immigrazzjoni. Iżda l-messaġġ ċar li ħareġ miż-żewġ naħat ikolli ngħid kien li rridu niffukaw fuq it-tkattir tal-kummerċ. U dak li qegħdin inħarsu lejh aħna kif aktar Libjani jiġu b'mod faċli lejn Malta biex ikunu jistgħu jinvestu u viċe versa. Il-Prim Ministru Malti saħaq kif għal dawn l-aħħar 15-il xahar il-poplu Libjan sab lil Malta fiċin tiegħu u kif iż-żewġ pajjiżi jridu jaħdmu flimkien biex jiġġieldu l-kriminalità organizzata u anke fil-ġlieda kontra l-pandemija tal-COVID-19. Dan hekk kif tenna li l-Gvern Malti ser jgħin lil-Libja b'mod diplomatiku biex din tixtri dożi tal-vaċċin kontra l-COVID-19. Il-Prim Ministru stqar li jinsab sodisfatt li Malta fetħet mill-ġdid l-ambaxxata tagħha fil-Libja u qal kif fil-jiem li ġejjin ser jinfetaħ il-konsulat f'dan il-pajjiż ġar ta' Malta. Qal kif dan ser wassal biex iż-żewġ pajjiżi ser isaħħu relazzjonijiet u anke fil-kummerċ. Qal kif Malta qed tħares il quddiem biex terġa' tintroduċi t-titjiriet diretti lejn dan il-pajjiż. Saħaq li Malta trid li l-Libja tkun immexxija mill-Libjani u tkun b'saħħitha u tkun fil-paċi. Dr. Abela qal kif il-paċi fil-Libja twassal biex il-kontinent Ewropew u r-reġjun tal-Mediterran ikunu jistgħu isarfu l-potenzjal kollu tagħhom. Kruċjali f'din il-kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi huwa t-tisħiħ tal-konnettività bejn iż-żewġ pajjiżi. Sewlieni se jkun il-bidu mill-ġdid tat-titjiriet diretti anka bil-linja tal-ajru nazzjonali ta' pajjiżna minn u lejn Malta. U dak kien punt illi n-naħa Libika insisti dwaru u li aħna wkoll tħaddidna dwaru dwar kif dawn it-titjiriet jistgħu eventwalment jibdew b'mod sigur kemm minn aspett ta' saħħa u minn aspett ta' sigurtà b'mod ġenerali. Il-Prim Ministru Robert Abela ltaqa' wkoll mal-President tal-Libja Mohammed Younes Menfi. Din iż-żjara issegwi żjara li għamel il-ħadd il-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel. Hawnhekk il-President tal-Kunsill Ewropew qal kif l-Unjoni Ewropea ser tgħin lil dan il-pajjiż. Ġie miftiem li sal-aħħar ta' April ser tkun qed terġa' tinfetaħ ambaxxata fil-Libja tal-Unjoni Ewropea. Flimkien mal-Prim Ministru Robert Abela fil-Libja kien hemm ukoll il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Evarist Bartolo, il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri u l-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana.